Fil-maltemp tal-ħajja mhux l-ewwel darba toħroġ minn qalbna l-karba. Fejn inti, Mulej? Bħalma ġara lill-profeta Elija huwa jaħrab mill-qilla r-rieda tas-sultana Ġeżabel li riedet toqtlu. Elija forsi immaġina li jsib il-Mulej fit-terremot, fir-rieħ qawwi, fin-nar, f'manifestazzjoni straordinarja. Imma fuq il-ħoreb Elija jesperjenza il-preżenza tal-Mulej f'ħajtu li jagħtih tama ġdida f'żiffa ħelwa. Fejn int, Mulej? U kien fiż-żiffa ħelwa. Insellmilkom u nistedinkom għal 298 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fil-Vanġelu l-Apostli jaqsmu il-baħar imqalleb. Ġesu jersaq lejhom miexi fuq il-baħar. Sejrin nisimgħu kif Pietru jitlob il-Mulej li anki hu jimxi fuq il-baħar imqalleb u hekk jagħmel sakemm ineħħi ħarstu minn fuq Ġesu u jibda jereq. Fejn inti, Mulej? Anzi, Pietru jgħajjad, salvani, Mulej. U l-Mulej Ġesu isalvaħ. La tibżax, jgħidlu. Għamlu l-qalb, jiena u Ġesu huwa preżenti u jsalva lil Pietru fit-taqlib tal-baħar, fil-maltemp tal-ħajja tiegħu. X'talima sabiħa nistgħu nieħdu. Il-Mulej huwa dejjem preżenti f'ħajjitna. Fis-skiet ta' żiffa ħelwa, fis-silenzju tal-ħajja tagħna, siket imma preżenza li tagħti tama u qawwa fil-maltemp tal-ħajja. Jissu bħal donnu l-Vanġelu jfakkarna li anki fil-maltemp jeħtieġ li nikkonċentraw mhux biss fuq l-inkwiet, fuq it-toqol, fuq il-mart, fuq dak kollu li forsi niżżinna taħt l-ilma, jew li naħsbu li se jniżżinna taħt l-ilma. Il-Mulej Ġesu jfakkarna li huwa preżenti u jfakkarna biex inqedu l-ħarsa tagħna kontinwament fuqu, bidu u tmiem tal-fidi tagħna, tat-tama tagħna u anki tal-imħabba tagħna. Anki qalbi tokrob fil-maltemp tal-ħajja, salvani, Mulej. U forsi l-Mulej bħalma qal lil Pietru jgħid lili lilkom, tibżax bniedmin ta' fidi żgħira. Kattar fina il-fidi fik. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.